Frazzett fl-imqabba raj tradizzjonali ħal-ferħa ta' ħajtu, hekk kif kmieni l-ħadd waħda min-naċ tiegħu kellha 4 teħrief. Dan wara li 17 il-jum ilu kienet diġà weldet 2 teħrief oħra. Giusy Farrugia li ilu omru żmienu jirannaċ spjegalna kif kien sorpriż meta malli daħal semma lajta ta' ħaruf ta' twelid ġej minn stalla fejn kien hemm naġa li kienet diġà weldet. Dalgħodu ġejt bħas-soltu nagħlef in-naġ u milli nersaq liha l-kamra tan-naġa nisma' l-għajat mhux tas-soltu għaddew xi ħrief huma għax il-ħrief ta' ġurnata m'għandhomx jaqsmu ma ta' 17 il-ġurnata ilu. Huwa spjega kif naġa rari kollha iżjed minn 2 tifrieħ u li għalkemm mitula 2 minnhom fi żmien li ilu jagħmel dan ix-xogħol lanqas qatt kien jistenna li naġa li jrabbiju kien se jkollha dawn l-ammont ta' frieħ f'daqqa. Ħalluni jiena ħadd pjaċir ħafna tan-naġa għax diqat ma kienet bħal mettilkom. F'hom raqat jien inni irrabbilnax minn dokan żgħir man nannu u mommi. Giusy huwa wieħed mir-rajja tradizzjonali Maltin li jieħu ħsieb in-naċ u stess sa mitwelid sakemm jikbru biżżejjed sabiex ikunu jistgħu jitgawdew mill-konsumatur. Huwa spjegalna kif fir-raba tiegħu ikabbar il-qamħu stess sabiex jalef il-merħla stqar li ma' żmien ra x-xogħol tiegħu jinbidel. Niftakru ħafna qabel konna naħsdu bil-minġel u norbtu kollox bidejna. Illum għandek l-inġenji llum biex taħleb bil-magni u biex taħsad bil-magni u kollu torbot il-tiben bil-magni kollox bit-tiben anke taħsad kollox bl-inġenji llum. M'għandekx ħafna tbatija xogħol għandek, imma tbatija m'għandekx ħafna għaw minn kmieni. Lil Giusy ħallejnieh fir-razzett tiegħu bħarsa ta' sodisfazzjon fuq wiċċu wara li n-natura għennietu biżjed ħrief li issa ser ikompli jieħu ħsieb mal-kumplament tal-merħla tiegħu.